Jinaqdu 55 uffiċjal ġdid mad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili wara li temmew b'suċċess kors ta' taħriġ intensiv ta' 20 ġimgħa li Camilleri ġie klassifikat bħala l-aħjar rekluta. Jiena applikajt għal dan ix-xogħol għaliex minn dejjem kienet il-ħolma tiegħi li nsir parti minn din il-familja, Civil Protection, jagħmlu tant xogħol tajjeb u hija ħaġa li nħossni kbur li sirt parti minn din il-familja jiena. Ir-rekluti ħadu ġurament tal-ħatra tagħhom f'ċeremonja fil-kwartieri tad-Dipartiment f'Alfar. Nagħmel kuraġġ kull min jixtieq jidħol fid-Dipartiment għax m'għandkomx għalfejn taqtaw qalbkom. Sa 10 snin ilu fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kien hemm 132 ħaddiem. Illum inaqdu l-fuq minn 400 uffiċjal, kif spjega d-Direttur Ġenerali Peter Paul Colero. Dan huwa tmien reklutaġġ tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u jfisser li minn għada stess ħajkonna 55 pumpir ġdid effettiv li jinaqdu mal-oħrajn biex insalvaw u nipproteġu lill-poplu Malti u Awċi. Diskors li rekluti waqt iċ-ċerimonja l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri irrefera t-tisjef fid-drittijiet, fil-kondizzjonijiet u fis-salarji tal-membri tal-korpi ddixxiplinati li tagħhom id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili huwa wkoll parti. Il-Ministru Camilleri ħabbar li din is-sena se jibdew negozjati ta' ftehim settorjali ġodda għal ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili u l-membri tal-Armata. Tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jtejjeb il-kundizzjoni tal-forzi ddixxiplinati kollha.